semmejta darbtejn jew 3 darbiet issa, din l-idea li dawn huma flus il-poplu Malti u allura hemm bżonn li nġestihom bl-aktar mod għaqli. Kemm tħossa din il-responsabilità lejn il-poplu Malti? Enormi. Tkun vera unfair u tkun ta' weġa kbira li inti qed jafdalek, inti mhux flus il-poplu Malti biss, u għal min qed jomlok. Putinu min huwa fil-verità kif qed inti x'inhu s-sinifikat ta' mhux għal marit. Jiġifieri dan qed itik il-flus biex naqqas it-batija l-marit. Allura responsabilità da fuqek hu. Fimta? Aħna l-ħolma tagħna li jekk il-poplu Malti tagħna 10 miljuni, il-gvern tagħna 5 miljuni meta konna ħanamlu dal-proġett, irridu nħallulu mill-inqas nagħmlu mod aħna nifqu għada minn Putinu kollha jew nikbru inħallulu proġetti ta' 3 darbit iżjed jew 5 darbit iżjed, dejjem iżjed, li inti tagħmlu proud. Fimta? Inti għandek dmir, huwa dmir li inti mura l-building illum li hemm. Imħallas kollu Martin Court, imħallas kollu Chim Road, issa nħallsu kollu da, ara kemm tawna wara għamilniex 3 darbit jew u ħafna iżjed milli tawna l-flus il-poplu. Minn dawn l-affarijiet kollha dawn il-proġetti kollha, liema huwa l-iktar proġett li inti kburi bih? Jiena kburi bid-nies li għamluha ġifieri, jiena kburi b'dak li kif il-poplu jgħin fija l-biċċa xogħol. Għalija dawk huma Ġifieri tħoss gburija bil-fatt li inti Malti? Le, bil-qalb tal-bniedem li jaf jgħin. Issa kikun Malti, mhux Malti. Kif jgħin il-bniedem iġenninni lili, kemm hawn nies ara jiena tallimt li tista' tħobb wow high level of love ukoll. Jien thanks God rajtom dawk. Dak kien l-ikbar rigal li għattani Putinu jiena, sawa, int għajt ma daw in-nies. Kemm hu sabiħ il-bniedem li jaf iħobb. U dawk il-binjiet huma daw in-nies għamluhom kollha ġifieri. U kemm meta bniedem jgħijjik jew jipprova jaħlilek il-ħin dak tgħidlu baj u taħrab tiġri, sawa. Meta ssib daw in-nies you have a treasure u jien thanks God rajt ħafna minnhom. U bdik gburi biha. Putinu, jien naħseb biddilla ħajti ta' taħt fuq, sawa, ġiviri, jinkon normali, sempliċi, ġiviri, kollos sempliċi, jetlek, ġiviri, trabbejt bormlek, normalità, ġiviri, tilab il-futbol. Imma, mbagħad meta tħalt Putinu, li bdejt nitgħallem li jetlek sibtli l-nifsi fija, tifhem. U skoprejt li, 40 years skoprejt li kont xandar tajjeb, kont organizer tajjeb. Kont dejt norganizzaw, daw l-affarijiet ma kontx nafhom. Issek tiġi d-dinja kollha u tgħidli minti m'intix organizzaw, jien mhux importanti, jien naf li jien. Fimtaw? Ħadd ma ħajwaqqani minn dak li nemmen il-ġifieri, fimta? Biżejjed evidenza fid-dinja ta' dak li ħloq. Ma qalbi ġan biżejjed ġifieri. Ġifieri għallimni nħares lejn perception daw l-affarijiet li qed ngħidilkom fuq ix għandi ninkwieta, fuq min għandi ninkwieta, fimta? Ġifieri u ħadd il-ħajja totalment differenti. Jiena dawk in-nies li jgħinuni li nkompli noħroġ the best of me, dawk għalija huma l-affarijiet. U mbagħad għandi d-dmirijiet tiegħi, pereżempju li l-lider irid nibqa' nħobbhom ħajti kollha sewwa, ġifieri tibda tħares lejn. U li dak involuti b'xi mod Putinu? La, ġifieri. Ma joħdu pjaċir meta kif insejjer pa, ġifieri ikunu proud bli qed nagħmel ma mhumiex involuti direttament. Għax it-tnej għandhom l-impenji tagħhom. Mela tlaqna.